10 snin ilu ġiet introdotta l-iskema ta' childcare bl-aħlas f'pajjiżna. Sa mill-bidu tal-miżura fl-2014, il-programm tqies bħala wieħed kruċjali biex jindirizza l-isfidi ta' ġenituri b'mod speċjali nisa li kienu qed isibu fis-suq tax-xogħol. Din l-inizjattiva mnaqxa bħala storja ta' suċċess saret kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat biex il-ġenituri ma jkollhomx spejjeż addizzjonali. Fil-fatt jirriżulta li s-sena li għaddiet in-nefqa fuq din l-iskema ta' childcare kienet ta' 46 miljun euro, 9 darbit aktar milli meta bdiet. L-iskema ta' childcare b'xejn li tirata tal-impjiegi tan-nisa f'pajjiżna tant li skont ċifri tal-Aġenzija Jobs Plus li tamministra u tiffinanzja l-iskema. Kien hemm aktar minn 22,500 tom li fl-aħħar 10 snin użaw is-servizz ta' childcare b'xejn. Kważi 98% tan-nisa għamlu dan biex jitlu f'impjieg, fil-waqt li oħrajn segwew opportunitajiet ta' edukazzjoni u taħriġ. Qabel ma' childcare sar blaħlas għal kulħadd fl-2014 kien hemm 1800 tifel u tifla f'69 ċentru f'pajjiżna. Din is-sena hemm kważi 9,000 tifel u tifla li qed jattendu b'xejn f'wieħed mill-188 ċentru għaċ-childcare. Tfal ta' bejn 3 xhur u 3 snin huma eliġibbli li jitlu bl-aħlas f'xi wieħed miċ-childcare centers. F'dan l-10 snin anniversarju il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri saħaq li meta l-Gvern ipprovda childcare bl-aħlas u aċċessibbli għal kulħadd, mhux biss appoġġja lil ġenituri li jaħdmu iżda saħħaħ is-suq tax-xogħol u xpruna wkoll it-tkabbir ekonomiku. Il-partiċipazzjoni tal-mara fid-dinja tax-xogħol żdiedet minn 52% 10 snin ilu għal 73% illum. U allura din id-deċiżjoni kienet waħda tajba ħafna illi wkoll għenet sabiex mhux biss jissaħħaħ is-suq tax-xogħol ġewwa pajjiżna, però wkoll jixpruna il-progress ekonomiku. Il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Leonid McKay spjega li bl-istess mod li Jobs Plus ħadmet b'mod eċċellenti din l-iskema li minna gawdew il-familji Maltin u Għawċin fl-aħħar snin, hemm impenn li din l-iskema tkompli tissaħħaħ u li s-servizz ikompli jitjieb fis-snin li ġejjin. Jobs Plus tinsab kommessa li tkompli tinvesti aktar u aktar f'dan is-settur. Kemm sabiex innejnu biex ikun hemm aktar u aktar nisa jidħlu fid-dinja x-xogħol biex ukoll anka ngħinu lil persuni li qegħdin jużaw da s-servizz li huma it-tfal innifishom.